waqt li n-nazzjonali ma nkunx nafsa naqbad nagħmel bidejja. Huma jħassru jistennew mumenti bħal dawn bil-ħerqa għax niftakar fihom kif huma, mhux bħala strumenti f'idejja. L-innu tagħna niskopru kull darba jindaq biex ifakkarni jien dak li jien. Li nilbes ġilda lewn ix-xemx u dan il-moħħ lewn ix-xahar. Meta nħares lejn l-oħrajn, nintabaħ x'għandi nagħmel. U ġieli nitfa' jdejja wara dari. Inħossni spallira law weħda baqgħet tistenna biex titgħadda. Fidil f'salib it-toroq jitħabat ma' steering ta' karozza li ma tridx tistarta. Poplu qed jistenna wara l-bib ta' uffiċjal pubbliku biex isir nazzjon mingħajr ma jemmel fil-kredenza tiegħu stess jew l-utiltà. Darb'oħra forsi npoġġihom quddiem għajnejja. Insott u tnejjem f'sa.